L-Oppożizzjoni preżentat mozzjoni dalgħodu dwar l-art il-permess li jingħata hawnhekk qiegħed warajna. Għalfejn l-Oppożizzjoni ħasset li tippreżenta mozzjoni dwar din l-art? Mela, il-tempji ta' Mardanarna mhumiex tempji normali jew huma tempji uniċi, tant huma uniċi li huma protetti mill-UNESCO bħala World Heritage Site, jiġifieri għandhom l-istess protezzjoni kif għandu ħaġar qim u għandu l-imnajra biex niftehmu. Ukoll madwar it-tempji jinħoloq dak li jissejjaħ buffer zone. Buffer zone biex int ma jkollokx bini li jiġi kważi biswit it-tempji, allura jisu jostakola il-viżwali tal-istess tempji. Fil-fatt, li numru ta' snin ilu, preċiżament fl-2009, kien hemm sitwazzjoni pjuttost simili fejn il-gvern kien espropja art privata li tiġi biswit it-tempji preċiżament biex dawn ma jinbnewx u essenzjalment tara nkunu nistgħu f'pożizzjoni illi ngawdu dawn it-tempji fl-aħħar mill-aħħar għal ġid komuni u għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Sfortunatament l-art li tiġi hawnhekk ukoll ma' ġenb l-istess tempji fil-waqt li numru ta' snin ilu kien ġie rifjutat permess għall iżvilupp tagħhom. F'Settembru tas-sena li għaddiet l-applikazzjoni għall iżvilupp mis-sit ġiet approvata minkejja li l-art qiegħed insab ġewwa l-buffer zone intis biex jipproteġi dawn it-tempji. Sar appell minn dal-permess, però l-bord tal-appell xorta waħda ikkonferma il-permess tal-iżvilupp. Allura l-aħħar għodda li essenzjalment jeżisti huwa illi nerġgħu nirrepetu dak li kien sar numru ta' snin ilu illi l-gvern jespropja dik l-art fl-interess pubbliku tal-ġid komuni. Ma nix qed ngħidu li ovvjament is-sidien jibqgħu b'xejn għax meta inti tesproprja hemm obbligu legali, obbligu fondamentali li trid tagħti kumpens xieraq lis-sidien. Ovvjament aħna ma nix qegħdin fil-gvern, l-uniku ħaġa nistgħu nagħmlu huwa li nistimulaw il-gvern biex jagħmel dan permezz ta' mozzjoni li aħna ppreżentajna fil-Parlament tal-għodu fejn nitolbu li l-gvern jespropja l-art fl-interess pubbliku u jħallas kumpens xieraq lis-sidien. Jiena nattama li il-gvern tivvota magħna fuq dil-mozzjoni. Fil-fatt diġà kien hemm kidba tal-deputat mexxej tal-Partit Laburista Dr. Tonja Bela fejn hu stess iddeskriva l-permess bħala delitt serju fuq il-patrimonju tal-Maltin. U huwa stess ukoll issuġġerixxa li ssir din l-espropriazzjoni. Però minkejja l-kidba tad-deputat mexxej tal-Labour Party, sal-lum il-Ministru tal-Ambjent Laburista għadu siket, sal-lum il-Ministru responsabbli għall-kultura għadu siket. Tara aħna nsaqsu fejn hi l-pożizzjoni tal-Gvern Laburista għal protezzjoni tal-patrimonju storiku li huwa rikonoxxut mill-UNESCO, però donnu s'issa mhux rikonoxxut mill-Gvern Malti. Aħna nittamaw u nappellaw lill-Gvern biex jivvota magħna fuq din protezzjoni fuq din il-mozzjoni. Pożizzjoni niżlet mod nistgħu ngħidu hekk mhux daqshekk partiġjan biex tieħu din il-ġlieda fil-Parlament. Għalfejn tkunu flok tużaw livell partiġjan forsi aktar populist imma qegħdin tipproponu mozzjoni bilan li ġibha anke fil-Parlament. Iva, x-xewqa tagħna hija li din il-mozzjoni tiġi approvata b'mod unanimu. U allura l-interess tagħna ġala darba din nitkellmu fuq il-wirt storiku fuq il-patrimonju Malti li ma jaf l-ebda kuluri, ma jaf l-ebda partiti, però jaf lilna l-kol bħala Maltin u Mawċin. Aħna jidrinna li f'din il-mozzjoni ma kenniex indaħlu ton partiġjan, anzi kull min jaqra jinduna li huwa ton neutrali għaliex it-tama tagħna hija illi l-gvern jirrealizza l-importanza tal-buffer zone illi jdawwar dawn it-tempju kull tempju ieħor storiku li għandna f'pajjiżna u l-importanza illi dawn jiġu protetti.